Il-Gvern għandu strateġija u anke viżjoni ta' fejn irid jieħu l-industrija turistika ta' pajjiżna fi żmien li ġej. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu l-Ministru għat-Turiżmu l-Indafa Pubblika Clayton Bartolo flimkien mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef elenkaw kif qed ikun maħsub biex f'pajjiżna jaslu aktar turisti ta' kwalità. Dan ibbażat fuq il-110 ajruporti f'40 pajjiż differenti li pajjiżna għandu konnessjoni diretta magħhom, waqt li jkompli saħħaħ in-nefqa tiġà aħjar mit-turisti li se jkunu waslu fostna din is-sena u l-mistennija taqbes it-3 biljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-MTA spjega kif l-istrateġija li se jkunu qed jaħdmu fuqha tara ppjanar speċifiku bilan li jkun hemm aktar tkabbir fit-turiżmu fi żminijiet kwieti u turiżmu sostenibbli. Min barra hekk se ssir enfasi fuq tkabbir li hemm is-suq Ewropew fosthom l-Amerika, l-Asja, il-Lvant Nofsani u l-Awstralja, waqt li se jkompli l-investiment f'niċeġġ turistiċi ġodda bħal dawk reliġjużi u militari li diġà qegħdin jikbru. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet ġie trattat ukoll kif l-infiq għal kull lejli għattaw fostna l-barranin baqa' jiżdied bl-akbar swieq li jikkontribwixxu għal dan ikunu l-Amerika, l-Emirati Arab Magħquda, l-Irlanda, in-Norveġġja, il-Kanada u l-Awstralja. Tħabbar ukoll li l-pjan u li jinfetħu uffiċċini rappreżentattivi fi New York fl-Amerika Latina u l-Awstralja. Ma dan ingħad kif it-turiżmu matul ix-xhur ta' xitwa irdoppja fl-aħħar 10 snin minn madwar 514,000 fl-2013 għal kważi 1,300,000 sal-bidu ta' din is-sena. Carlo Micallef spjega li waqt li ħafna pajjiżi għadhom qed jirkupraw wara l-pandemija, pajjiżna ilu li laħaq u qabeż iċ-ċifri tal-2019 u llum jinsab f'pożizzjoni tajba li saħansitra jagħżel x'tip ta' turiżmu li jixtieq. Qegħdin naħdmu biex inġibu turist iżjed minn swieq imbeda bħal huma l-Awstralja, l-Amerika, il-Lvant Nofsani, l-Asja, il-Ġappun, ġifieri l-Korea t'isfel, li dawn huma turisti li ġu pajjiżna għall-istorja tagħna, għall-kultura, għall-esperjenza li nofru anke għall-ikel tagħna, għall-istejjer fl-istorja tagħna li ġu pajjiżna lesti li jonfqu iżjed sabiex ikollhom esperjenza unika li jgħidu li żaru pajjiżna u raw din l-istorja tagħna kollha. Min-naħa tiegħu il-Ministru Bartolo qal kif mit-turiżmu jikol kulħadd beluf ta' persuni jiddependu minn din l-industrija hekk b'saħħitha u għalhekk iridu nkomplu nuru dak li għamilna gżira unika. Huwa semma wkoll kif fl-aħħar snin kien hemm tkabbir qawwi b'investimenti kbar li saru anke fil-privat u issa mill-lussu li jintażlu x'tip ta' turisti rridu u issa l-kejl turistiku jrid isir mill-esperjenza tal-barranin li jiġu u aħna bħala Maltin u Għawċin li nilqawhom. Il-Ministru responsabbli qal li jekk mhux se nofru l-kwalità mhux se nkunu kapaċi nattiraw u għalhekk l-istrateġija tara diversi miżuri biex dan il-livell jintlaħaq. Nemmnu li din se twassal biex ikollna turist ta' kwalità ogħla fejn l-attenzjoni ma tibqax biss fuq in-numru ta' turisti illi ġew Malta, iżda ser nkunu qegħdin inħarsu lejn din il-kwalità u anke il-profil tat-turist u minn fejn qegħdin inġibuh. Iva dan ser jenna sabiex aħna bħala pajjiż ikollna turiżmu li verament irrendi lis-soċjetà b'mod ġenerali u fuq kollox jirbaħ dejjem il-poplu Malti Għawċi.